Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla bl-istess negattività u rettorika li kkaratterizzaw l-intervisti u d-diskorsi tiegħu fil-kampanja elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan waqt kollegament telefoniku li għamel fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista l-4 wara nofsinhar. Grech għalhekk wara li l-Gvern kien ħabbar l-investiment fin-nies ta' 70 miljun euro li kien jinkludi ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa ferm iktar b'saħħtu għal ħaddiema u ċekk addizzjonali għal kulħadd biex jistimula l-ekonomija fi żmien ta' rkupru. Mur franka mill-ħela li qegħdin taħlu u li ħlejtu biex rġajtu tlajtu fil-Gvern. Il-kritika mill-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' dawn iċ-ċekkijiet ta' għajnuna dejjem kienet waħda ħarxa. Din hija soppa msaħħna li Robert Abela ħareġ mill-friġġ. Bħal ta' qablu, Bernard Grech kien saħaq li l-Gvern xtara l-voti wara li sofra l-akbar telf elettorali mill-indipendenza law. Nefaqhom biex ikun jista' jixtri il-voti tal-poplu Malti u Awċi.